Kien it-22 ta' Wissu, ftit wara it-8 ta' filgħaxija, 11-il sena ilu madwar il-pajjiż bdiet tiġri l-aħbar li miet l-eks Prim Ministru u mexxej Laburista Dom Mintoff fl-età ta' 96 sena. Bosta kienu iddispjaċuti għat-telfa ta' xgant fil-politika Maltija f'dan jiġduh l-luf ta' nies li attendew għall-aħħar tislima. Il-Perejt Mintoff kien it-tmiem Prim Ministru ta' Malta u raba' mexxej tal-Partit Laburista. Dominiku Mintoff twieled f'Bormla fis-6 ta' Awwissu tal-1916. Kien Segretarju Ġenerali u anke deputat mexxej tal-Partit Laburista mal-mexxej ta' dak iż-żmien it-tabib Paolo Boffa. F'Ottubru tal-1949 huwa sar mexxej tal-Partit Laburista u serva fil-kariga ta' Prim Ministru ta' Malta f'erba' leġislaturi bitlieta minnhom wara li pajjiżna kiseb l-indipendenza. Il-Perejt Mintoff baqa' imexxi il-Partit Laburista sa Diċembru tal-1984 hekk kif ħalla postu lil Karmenu Mifsud Bonnici. Fost l-aktar kisbiet li ġraw f'Malta taħt it-tmexxija tal-Perejt Mintoff kien hemm il-ħelsien meta fl-aħħar ta' Marzu tal-1979 il-bażijiet militari Ingliżi telqu darba l dejjem minn pajjiżna u ħaddam politika favur il-ġustizzja soċjali favur il-ħaddiema waqt li ħaddam politika favur il-paċi u n-newtralità.